Lejliet il-ġurnata internazzjonali tal-litterizmu numru ta' tfal tal-Scouts iltaqgħu mal-imbaxxaturi tal-qari. Bl-ambaxxaturi rrakkontaw l-istorja tagħhom u kif il-qari għenhom ikomplu jaċċellaw fil-karriera tagħhom. Fost l-ambaxxaturi kien hemm Karmel Busuttil, magħruf aħjar bħala l-Bużu, li spjega kif il-ktieb dejjem kien għandu javvanza fil-karriera tiegħu bħala plejer internazzjonali. Stqar li l-qari għenu biex jagħmel il-kors u jġib il-liċenzja tal-coaching, fil-waqt li kien kruċjali biex meta mar jilgħab barra minn pajjiżna tgħallem il-lingwa tal-post. Huwa ħeġġeġ li tfal biex fil-waqt li jiġru wara l-ħolm tagħhom ikomplu jistudjaw. Dak il-messaġġ li dejjem nibgħat lit-tfal ngħidulhom li nuku dispjaċir li għandi fil-karriera tiegħi li xtaqt li forsi time management stajt komplejt l-iskola. U komplejt il-futbol, x'ħafna jaħsbu kif kont naħseb jien li l-iskola u l-futbol ma jmorrux flimkien, ma fil-fatt imorru ħafna. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela spjega kif l-importanza tal-qari u l-litterizmu toħroġ minn waħda minn 17% tal-ġnus maquda għall-iżvilupp sostenibbli, dan kif ir-raba' mira hija dik ta' edukazzjoni ta' kwalità. Tlarfin jiġi milli wieħed jaqra u jiftaħ l-orizzonti tiegħu jew tagħha. U l-għura ħassajna li kena naddu dal-messaċ li tfal f'di l-okkazjoni ħallibek inkomplu nsaxhu l-edukazzjoni f'pajjiżna anki mhux biss edukazzjoni dik li hija formali, ma anki l-edukazzjoni informali. U appella li tfal sabiex huma wkoll ikunu ambaxxaturi tal-qari u jħajru lil sħabhom ifittxu aktar il-ktieb. Dan fil-waqt li t-tfal preżenti preżentalhom numru ta' kotba sabiex iħeġġiġhom jintilfu fl-istorja ta' xi ktieb.